il-kelma referenzali tal-nazzjoni. Impressjonanti. Bl-enerġija. Waħda mill-kwalitajiet. U li għal bis-sħiħu bis-sort. Min għandu sibt għallim. Dakkulli tagħlim dak li għandu x'għaqsam għall-ġurnalizmu tal-integrazzjoni. U għallimni tista' tgħid ħafna milli jafu. X'għarhom huwa bniedem li fit-tajjeb fil-ħażin. Kemm meta l-partit kien fl-oppożizzjoni u kemm meta kien fil-gvern. Baqa' mal-partit. Studja liġi, ġurnalist, jisa' fil-midja, konoxxenti jaf xiri jiġri fl-Ewropa. Meta jkollok bniedem bħal Charlo, allura inti bil-fors tapprezza li tgħid isma' mela Charlo huwa persuna li ma jaħtaġ qalbu ma jifżax jiffaċċa. Il-qatt ma jiddejjaq jidħol fin-nar. Hemm jew m'hemmx konflitt? Le m'hemmx. Jajruh kemm jajruh. Inti qed iddaħħaq in-nies. U tafix. Għax jixraħ li jkollna kandidat ta' dan il-kalibru. Ġo feħem li jrid jagħmel ħajja tagħha tieħu aħjar. In-nies għandhom janalizzaw dak li inti għamilt magħhom daw l-aħħar żminijiet. Xallu nuwa bniedem li jinteressa ruħu fil-problemi tal-awċi. Persuna determinat ħafna, lejali, u jien naħseb dawn iż-żewġ fatturi huma importanti ħafna fil-politika. Xallu huwa persuna li iħobbhom lin-nies, iħobbhom lin-nies mhux għaliex ħireġ għal MP, imma jħobbhom in-nies għaliex jemmen fihom u meta jarhom illi ma jieħdux dak li ħaqhom jinkwita ħafna. Enerġija, determinazzjoni u lealtà. Dan hu Charlon Guder, il-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Laburista. Dan huwa dak li għadna fil-Partit Laburista, partit illi dejjem ħassejt nikomdu nimmilita fih, għaliex qabel l-interessi tagħna, dejjem ġibna l-interessi tal-pajjiż.